Il-ħamis, il-Partit Laburista nieda 12 il-proposta ġdida l-qasam tal-edukazzjoni, b'attenzjoni partikolari lejn l-irwol tal-għalliema. Proposti kollha mirati biex l-għalliema jkunu sħab ewlenin fit-tfassil ta' politika tal-edukazzjoni. Dawn il-proposti intlaqgħu b'mod pożittiv mill-Professur Carm Borg, l-eks dekan tal-fakulta tal-edukazzjoni, u minn Bonnici, il-Vici President tal-l-MUT, il-Union tal-Ghalliema. Bonnici jgħid li l-proposta tal-Partit Laburista li l-Gvern ikun viċin l-għalliema u jaħdem jitfid magħhom hija waħda pożittiva, anke għaliex għal kontrarju ta' dak li qalet il-Ministru Dolores Cristina, fl-aħħar 5 snin l-għalliema mhux dejjem kienu konsultati. Dejjem kontu konsultati dik kienet id-domanda. Le, mhux dejjem. Tal-istess fema u l-eks dekan tal-edukazzjoni il-Professur Carm Borg. Jekk wieħed jara però mill-punto di vista ta' l-għalliema, hemm dubji kemm l-għalliema in ġenerali ħadu ownership biex ngħidu hekk ta' dawn ir-riformi. U raġuni ewlenija għalfejn ħafna mill-għalliema m'għandhomx dan l-ownership kien propju li qegħdin jgħidu li jisma' dawn ir-riformi daħlu b'ċertu għaġla, ma tajniex ċans lilna nfusna u lill-komunità edukattiva biex nassimilaw dan ir-riformi u allura tinħossuna iktar stressjati minn qatt qabel. Meta inti għandek għalliem li m'għandux ownership ta' din ir-riforma, meta inti għandek għalliem li tħoss li dawn ir-riformi kollha ġabulu ħafna u ħafna ansjetà fil-klassi, allura hemmhekk għandek periklu li dawn ir-riformi li daħlu b'intenzjoni tajba ma jilħqux ir-riżultati mixtieqa. Reazzjonijiet pożittivi wkoll dwar il-proposta biex jintlaħaq ftehim mal-stakeholders ewlenin dwar il-kurrikulu nazzjonali. Kif il-qajtu l-proposta tal-Partit Laburista li jiġu konsultati issa l-stakeholders kollha għall-kurrikulu nazzjonali? Hija proposta pożittiva, tajjeb li ngħidu li għandna nibnu fuq it-tajjeb li hemm. Il-proposta tas-sabbatical biex l-għalliema jieħdu leave biex ikomplu jistudjaw u jibqgħu jitħallsu li ma' sistema diġà topera fl-Università ta' Malta, permezz tal-proposta tal-Partit Laburista tkun estiża għall-għalliema kollha, kindergarten assistants u LSAs. Din kienet deskritta bħala proposta li ilha tissemma iżda ħadd ma implementa. Però is-semmi tal-ħafna snin naf li fil-passat l-MUT kienet ukoll mexxi tal-qudiem u hija bla dubju proposta pożittiva, proposta li tinkoraġġixxi dak li jkun ikompli bil dak li jsejjaħ continuous professional development biex inti ovvjament qed ittejjeb il-ħiliet tiegħek u dawk il-ħiliet tiegħek qed tgħaddihom eventwalment lill-istudenti tiegħek. Jiena propju parti mill-korp akademiku fl-Università u l-Università għandna sabbatical u jiena nħoss li dan is-sabbatical li personalment jgħinni qatih fil-karriera professjonali tiegħi. Bonnici jgħid ukoll li l-għalliema ilhom ħafna jilmentaw minn nuqqas ta' sigurtà fl-iskejjel u kien għalhekk li l-MUT inkludiet is-sigurtà bħala suġġeriment għal partiti politiċi. Però wara sensiela ta' inċidenti uħud minnhom pjuttost serji li kellna dal-aħħar ġimgħa dal-aħħar xhur, aħna għamilna s-sejħa anka permezz tal-memorandum għal partit politiċi li għandu jkun hemm sigurtà fl-iskejjel. Kif il-qajtu il-fatt li l-Partit Laburista aċċetta din il-proposta ta' implementali fil-programm elettorali tiegħu? Le finalment hemm commitment, ngħidu minn hemmhekk, hemm commitment li jsir xi ħaġa dwarha. Meta kienet jirreaġixxi dwar il-proposta tal-Partit Laburista li jitnaqqas ix-xogħol burokratiku u klerikali għall-għalliema, il-Professur Carm Borg ikkummenta b'dan il-mod. Il-messaġġ huwa ċar. Ħallu lill-għalliema li jridu jgħalmu, ħallu lill-għalliema ta' rieda tajba jgħalmu.